Il-mod kif kienu qegħdin jitkellmu huwa ovvja li minn day one kienu jafu kif se jsiru l-affarijiet. Imbagħad sarret il-konsultazzjoni biex ta' parsi ikkonsultajnihom lill-għalliema imma fil-verità ma sar xejn. Isa ġiet deċiżjoni minn fuq u daqshekk u ttieħdet ħadd ma kellu sej. It-teachers ma kinux la konsultati u lanqas ippreparati għall-bidla. Dawn huma ftit minn ħafna kummenti tal-għalliema li wieġbu stħarriġ tal-MUT. 82% tal-għalliema li wieġbu dan l-istħarriġ saħħu li ma ġewx ikkonsultati dwar ir-riforma tal-kulleggi. Il-kummenti tal-għalliema nqraw fil-preżenza tal-Ministru Dolores Cristina. Grace Grima, id-Direttur Ġenerali tal-Edukazzjoni, taċ tifhem illi l-istudju tal-MUT mhuwiex wieħed serju u f'intervent illi għamlet waqt il-konferenza ippruvat tiġġustifika illi saret konsultazzjoni mal-għalliema. Dan ġab reazzjoni negattiva mill-għalliema preżenti. Isu għawis ħalli ngħidu hekk reazzjoni isa ta' biża' minn din ir-riċerka, smajna anke xi kummenti mill-pubbliku minn xi uffiċjali illi qisu kważi qed jiddomandaw ir-validità dan ir-riċerka, ma jistax ikun illi issa ndefsu ir-rjusna fir-ramel u noqogħdu nibżgħu mir-riċerka, rridu nammettu li hawn dawn ir-riżultati. Ir-riforma ġabet magħha wkoll stress kbir fost il-kapijiet tal-iskejjel u anke l-għalliema. Kap ta' skola sekondarja jgħid li s-sistema ħadmet kontra tfal waqt illi għalliem ta' sekondarja jisħaq illi l-awtonomija tal-għalliema spiċċat għal kollox. One News ħar reazzjoni tal-kelliem ewlieni laburista tal-Edukazzjoni Bartolo illi attenda għal Konferenza Nazzjonali tal-MUT. Minn dan joħroġ ċar kemm hemm bżonn li ssir konsultazzjoni ġenwina u bis-serjetà u mhux ftit jiddeċiedu għall-bqija u ma jagħtux kasom. U kemm importanti li inti mbagħad tippjana kif iddaħħal il-bidliet, mhux iddaħħal il-bidliet bla doċċ u f'salt